Fix-xahar ta' Lulju Malta baqgħet il-pajjiż Ewropew bl-inqas rata ta' inflazzjoni. Jiġdu dan ċifri mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat hekk kif f'Lulju Malta ir-rata ta' inflazzjoni laħqet 6.5%, żieda ta' 0.4% fuq ix-xahar ta' qabel. Dan minkejja ir-rata ta' inflazzjoni fiż-żona euro telet għal 8.9%. Fil-fatt meta mqabbel ma' Ġunju li għadda l-inflazzjoni fiż-żona euro żdiedet b'0.2%. Issegwi lil Malta bl-inqas rata ta' inflazzjoni hemm Franza b'rata ta' 6.8% u l-Finlandja b'7.9%. Intant il-pajjiż bl-akbar rata ta' inflazzjoni huwa l-Estonja hekk kif f'Lulju din laħqet 22.7%. Isegwu lill-Estonja mill-Latvja b'21%, il-Litwanja b'20.8% u l-Slovakkja b'12.8%. Il-pajjiż li ra l-akbar żieda fir-rata ta' inflazzjoni fuq ix-xahar ta' Ġunju kien l-Olanda b'2.1%. Issegwi lill-Olanda mill-ġdid il-Latvja b'1.9% u l-Estonja u Ċipru b'1.7%. L-istatistika tal-Eurostat ħares ukoll lejn loqsma ewlenin fiż-żona euro u r-rata ta' inflazzjoni fih danhom. Is-settur tal-enerġija fix-xahar ta' Lulju baqa' jokkupa l-akbar rata ta' inflazzjoni hekk kif din tlaħħaq 39.7%, madankollu fuq ix-xahar ta' qabel kienet tnaqqis din ir-rata ta' 2.3%. Brabta ma' dan is-settur il-konsumaturi Maltin baqgħu protetti minn din l-ogħla rata ta' inflazzjoni fiż-żona euro hekk kif il-Gvern Malti qed jassorbi dan il-pisu.